Fil-ħabs ta' Kordin mara li qed tinżamm f'Division 6, fl-aħħar jiem kien hemm diversi rapporti dwar possibilità li mara mis-sala forensika f'Monti Karmeli intbatet f'Division 6 u s-Net News jista' jikkonferma dan wara li tkellem ma' priġunier li jinstab f'din l-istess diviżjoni li normalment tkun esklusivament għall-irġiel. ġabinna waħda mill-film il-mara magħna fis-6. Nagħrafx għalfejn ġabuha dik mis-suppost għadha s-6 suppost jitfgħu x'imkien oħra mhix għadha mal-irġiel. Dan il-priġunier li tkellem ma' Net News spjega li dawk li jkunu fid-Division 6 ikollhom jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom fiċ-ċella fejn ikun hemm ukoll il-kameras tas-sigurtà li jkunu jistgħu jaraw l-uffiċjali. Taf ġurnata sija il-kamera fuqek, nisa fil-gardom, jaru kunta tagħmel tewwel, skużani, jaru kunta torqod, jaru kunta tagħmel hekk bil-kamera, dik affarijiet, dik dinjità, dik mhix dinjità dik, bniedem maħlu ġurnata sħiħa u jiftaħ lek sija. B'din, il-mara tispiċċa f'din l-istess sitwazzjoni. Ġebi li waħda tafajna magħna, dik x'għadha tagħmel magħna hawnhekk. Għażma mill-femel, ġebinna magħna hawn. Tista' ġib mara fost irġiel, għadin fil-kamera jara kollox. Indikazzjoni li priġuniera possibilment tinsab fid-Division 6 inizjalment ħarġu fil-21 ta' Lulju mill-professur Andrew Azzopardin u sissa 3 ġimgħat wara. Din il-priġuniera għada f'din id-diviżjoni li suppost isservi bħala waħda temporanja. Fl-aħħar jiem Net News kien żvela li fid-Division 6 hemm ħafna sħana, ġrieden u wirdien fiċ-ċelel. Din is-sitwazzjoni twassal ukoll lil dawn il-priġunieri fi stat mentali ħażin ħafna. Sissa l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri u lanqas Kristi Gersma għadhom ma ħarġu jiġħdu li din hija s-sitwazzjoni preżenti fil-ħabs ta' Kordin.